Aktar artisti Maltin se jingħataw opportunità li jisebixxu t-talent tagħhom barra mill-pajjiż. Dan grazzi għal fond tal-esportazzjoni kulturali imniedi mill-Kunsill Malti għall-Arti. Għal dan il-fond il-Gvern alloka 200,000 euro u se joffri għajnuna l-vjaġġar, touring u servizzi ta' traduzzjoni. Dettalji dwar dan ingħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Lotjiet tal-vjaġġar se jkunu qed jgħinu l-artisti jisploraw kulturi differenti waqt li jiżviluppaw aktar il-ħiliet tagħhom ma' gruppi oħrajn barranin. Il-Touring Grant se jgħinu l-artisti jisibixxu l-kreattività tagħhom quddiem udjenza internazzjonali fuq numru akbar ta' ġranet milli qed jagħmlu illum. Dan għax hemm allokati ma' 8,000 euro għal kull proġett magħżul. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall spjega kif parti mill-flus se jintużaw fi proġetti relatati maċ-ċogim. Il-Ministru għall-Kultura Gvern Lokali u Imboniċi saħaq kemm huwa importanti li l-arti Maltija ma tibqax biss magħluqa imma jeħtieġ tkun esposta barra minn xtutna. Qal li din l-inizjattiva hija ċara ta' kif dan il-qasam pajjiżna qed jagħmel avvanzi kbar.